Ma għanna l-Viċi Prim Ministru, Dr. Chris Fern, illi kollu huwa Ministru tas-Saħħa, u allura Iva se nistaqsih fuq il-coronavirus għax taffajtet jiġru nħin kollu. U wara għanna wkoll esperti u intom li tudu s-saqsu tistgħu taqbdu tibdew iċċemplu ħalli tkunu tistgħu issaqsu li tridu fuq il-coronavirus. Imma qabel, għet nilqak u nirringrazzjak li għacċettajt l-istadina, qabel xtaqt nistaqsik inti l-ewwel darba li se titkellem fil-pubbliku wara l-elezzjoni. L-ewwel darba nitkellem fuq television. Television, ekku. Meetings u tkellem. Ekku. Le. U fil-radio u kol. Ekku, kont il-favorit inti illi tirbaħ din it-telliqa għal x'ġara f'daqqa. Għalla Pepi, jena ili ħajti kollha. Interessat fil-politika li ħajti kollha nixtieq li jiena qed fil-politika bħal ħafna politiċi wara ta' biex nara li s-soċjetà tal-lum tkun aħjar minn tal-bieraħ u ta' għadha tkun aħjar minn tal-lum. U dejjem rajt minn mindu kont żagħżugħ li l-Partit Laburista kien l-aħjar mezz ta' kif tagħmel dak tibdil fis-soċjetà. U allura minn mindu kont żagħżugħ dejjem kont attiv fil-Partit Laburista. U allura kienet din l-opportunità illi jiena nkun kandidat għal mexxej tal-Partit Laburista għalija kien privileġġ u unur kbir. Ġifieri daw l-aħħar ġimgħat kienu jiena kont qed ngħix ħolma ta' ħajti kollha, privileġġ kbir illi jiena letteralment kont konsidrat li nkun il-mexxej tal-Partit Laburista. U dak il-privileġġ għadu nħossu. Għadu nħossu. Imma ġara ħatta for granted, per eżempju, rebqa. Il-ġara kien. Għax kont 67% jisek. Imma għna dejjem, nar-figuri u jgħet marriċ jgħetikasu. Msajna mussa noqos rajt ħafna analizi diġa u ċert li ħajkun hemm ħafna iżjed fil-ġimgħat u fix-xhur u probabbli anke fis-snin li ġejjin naħseb. Imminti ma tafx ġara ġifieri ma tħoss. Jiena ħanejlek. Ara kemm kellek tmur lura. Ħanejlek Pep. Jiena l-lealtà lejn il-partit Laburista kienet għada u ħatibqa' assoluta. Mhux hekk qed insaqsik u m'għandix U minix bir-rispett kollu lej kull min jipprova jagħmel dat tip ta' mistoqsijiet. Minix se ngħid affarijiet illi nħoss li sew ġew il-partit. Jekk mhux qed ngħid illi jekk ikun hemm affarijiet tal-partit, jiena nifhem illi għandhom jiġu diskussi internament. Mhux qed insaqsik ta' belek, qed ngħidlek imma ġifieri mhux se noqgħod ngħid affarijiet illi jistgħu jew ma jistgħux. No problem. Il-partit fuq dawn il-ħaġa. Ġifieri il-lealtà tiegħi. Kieku kellek tmur lura. Qed taw nerġa' ngħidha. Gburi kont għadni u nibqa' li Laburist. Imma kieku kellek tmur lura, Dottor. Hemm xi ħaġa li għamilt li xtaqt li ma għamilx fil-kampanja. Għalek, għana kellna kampanja tajba ħafna. Jena l-għu nistirt nir-ringrazzja il-campaign manager u t-tim taħħa li għamlu ħafna xogħol tajjeb ħafna. Kellna kampanja slik ħafna, ġifieri kien fuq social media, il-mod kif organizzajnija, il-mod kif il-tqajna ma' n-nies ma' Malta Għawdex kollu. Ġifieri kienet kampanja tajba ħafna. Seta kien hemm ħadd ieħor kellu kampanja ħjar forsi, ġifieri inta mhux qed tkompli. Ammetti li kellu kampanja ħjar biex rebaħ mhux hekk. Il-maġġoranza tan-nies li votaw, ġifieri maġġoranza tal-membri Laburisti, ivvotaw il-kandidat ieħor. Ma ġejni 6 b'xejn, ġejna 6 b'5, ġifieri kien hemm 7,000 ruħ li nirringrazzjahom u nirringrazzja anke l min ma votalix, ġifieri l-parteċipazzjoni. Daqsa kbira. Massiva. Interess totali. 97% tan-nies li saw votaw votaw. Tajċa ħaġa kbira di. Juri li l-Partit Laburista huwa partit b'saħħtu u dinna dejjem edni aħna matul il-kampanja. Irridu naraw li l-partit tagħna jħoroġ iżeb b'saħħtu minn dil kampanja milli beda. U fil-fatt ċara. Fej kontek meta sirta fil-marbaħġ? Ir-riżultati jiena kont is-sibt għamilna ġurnata niġru ma' Malta u Għawdex imbagħad. Meta beda ħereġ ir-riżultat. Mbagħad filgħaxija mort naqra nintaqa' man-nies li kienu qed jaħdmu li. Irrid nirringrazzja lil mijiet ta' volontiera illi kellha matul il-kampanja. Tim fabulus għadni nafulhom sal-lum, nibqa' nafulhom għal-umri kollu. Wara li spiċċat fit-8 filgħaxija mort ftit nħdejhom. Umbat mort nistriħ naqra d-dar, mux kont naf il-rizultat sej. Umbat, għed kun jaf, xibdaw nistijak li jkunu fis-sabdu jgħidulek, xinu jiġru ma jiġrix. U ħassejt li kelli ħalli l-spazju li Robert Abello tim tijaw biex ma jmurx għala xie incident zaħir kammu zaħir dikinar, u għallu rajna dikinar tal-rizultat. Għallek imma sma' merbaħniġ, lift. Jibdu jgħidulek. Bdejt indun anka mit-television. Le, mux mit-television, ħafna qabel. Indunajt qabel. Tkun taf li aħna l-elezzjoni ġenerali, il-riżultat jibda jitħabbar f'nofsinhar l-elezzjoni ġenerali. U l-partiti kunu jafu
kmieni fil-ħodu. Ġifieri Kont taf kmieni inti ġifieri. kont naf ħafna qabel ma ġara, ma tisek sparixxejt, ma rajnik. Le, ma sparixxejt xejn. Le, insaqsi, aħna ma rajnik, xejn għamlu. Ħadd ġurnata off, naħseb kien ħaqni ġurnata off, jiena vera nħadem ħafna u magħruf li nħadem ħafna u nies li jaħdmu miegħi igorruli li. Għajt il-verità, kien hemm moment. Imma waqaf ġurnata. It-tlieta rġajt bdejt naħdem. Ma kienx hemm moment li bdejt għajt aħjar nerġa' mmur serġin. Le, ta' jiena minix baħri tal-bnazzi biss, ġifieri l-ħajja fiha it-tajjeb u fiha ħażin tagħha, fiha d-diffiċli, fiha l-faċli jekk inti tieħu l-faċli biss u ta' qalbek meta jiġi riebes. Ma tagħmel xejn. Fil-Portis kien hemm li. Ħanejlek jiena għax jiena diħlu ħirex l-ispar bħala Ministru. Jikluni subajja biex immur nagħmel operazzjoni meta kun qiegħed għaddej speċjalment mis-swali ta' tfal. Il-bieraħ kontu kont hemmhekk mal-Prim Ministru. U bdat naraw wiċċkom u tibda tħarsu lejn dawk it-tfal. Nista' nimmaġinax kontu qed mhux qed ngħid illi ma nimmissjax dak ix-xogħol. Imma jiena la tħalt għal din missjoni li hija missjoni. Il-wart u x-xokk tieħdu il-kol, ma tistax tgħid jiena ħanażel l-affarijiet tajbin biss u l-affarijiet diffiċli niskarthom. Ġifieri le, jiena nixtieq dejjem xtaqt nagħti servizz il-partit u l-pajjiż, xtaqt li nkun nista' nagħtih f'kariga ta' mexxej ta' Prim Ministru, però nista' nibqa' nagħtih xorta f'kariga ta' deputat mexxej u ta' deputat Prim Ministru. Issa għandna lilek il-Ministru, deputat Prim Ministru lill-Prim Ministru Robert Abela. Ħadġer diversi deċiżjonijiet li n-nies, anke nies nazzjonalisti, qablu magħhom, speċjalment fl-ewwel jiem. Inti l-ewwel immaġina li taqbel ma' ħafna mid-deċiżjonijiet, kien hemm xi ħaġa li ma qbilx. Ħanejlek ara jiena ili fil-kabinett qed nipprova naħseb kemm il-laqgħa tal-kabinett mort. Naħseb ili attendejt 300 laqgħa tal-kabinett f'6 snin. Biex ikollna su laqgħa fil-ġimgħa, 50 fis-sena, xi 300 laqgħa tal-kabinett. F'kull laqgħa tal-kabinett ikollna 10, 15, 20 tema differenti. Ma niftakarx tema waħda illi ma kienx hemm dibattitu fuqha fil-kabinett. Ġifieri da jkollok 20 ruħ kollha ta' stoffa, ministri, segretarji parlamentari. U jkun hemm dibattitu sieħ. Ġifieri qatt ma jkun hemm xi ħadd jgħid xi ħaġa u jaqbel kulħadd. Għalli ħares, aħna kull ma jgħid persuna waħda jaqbel miegħu. Mhux qed ngħidlek. Dak id-dibattitu dejjem ikun pubblikament. Ġeneralment li jiġri jkun illi jew wieħed jikkonvinċi lil ieħor u allura naslu f'pożizzjoni, jew sibu kompromess għax il-politika ħafna drabi hija kompromess, jew jekk naraw li ma nista' naslu, ngħidu dinha nagħmlu naqar fil-ġemp u nsibu triq oħra kif naslu. Pereżempju, antik eżempju. Ġifieri jiena qatt ma niftakar biex nara dal-argument. Mill-300 laqgħa tal-kabinett illi mort. Illi ħriġna mill-kabinett u ngħidu fuq dejjem hawn il-ġlid bejnietna. Dejjem simna soluzzjoni. U hekk ħajba jiġri. Ġifieri ma jfissirx illi ma jkunx hemm dibattitu, ma jfissirx illi ma jkunx hemm diskussjoni, ma jfissirx illi ma jkunx hemm min ibiddel il-pożizzjoni tiegħu. U mbagħad ngħidlek oħra wkoll. Aħna hawnhekk qegħdin ħarqormi. Hekk aħna jiena u inti niftehmu li mmorru l-belt, jiena nista' ngħaddi bil-Marsa. Inti tista' tgħaddi mill-Ħamrun u fl-aħħar naslu l-belt. L-importanti fejn tasal, mhux neċessarjament. Ma pereżempju, jekk nieħdu pereżempju, qabel l-elezzjoni tiegħek kont suġġerejt, tinsisti li l-kummissarju għandu jintażel bit-2/3. Eżatt dan Issa fil-verità mhux se jintażel bit-2/3. Jiġifieri dik ma tibqax issostnija. Eżatt li qegħdin ngħidu issa aħna qegħdin ngħidu. Jiena qedlek minn ħarqormi it-tnej aħna rridu mmorru l-belt. Minn għadda mill-Marsa. Għandek policy differenti. U minn għadda le, issa ngħidu, u minn għadda mill-Ħamrun. L-iskop dejjem kien illi aħna rridu il-Kummissarju tal-Pulizija ikollu kemm jista' jkun appoġġ tal-poplu kollu. Jiena kont issuġġerejt triq li jintażel miż-żewġ terzi tal-membri tal-Kamra u jekk ma jkunx qbil eventwalment biex tieħed deċiżjoni mbagħad tkun maġġoranza. Jew hemm triq l-oħra li hija triq nkun onesti issa tal-Kommissjoni ta' Venezja li jiena kont jien li tlabta biex tiġi l-Kommissjoni ta' Venezja Malta. Hemm triq tal-Kommissjoni tal-Venezja li daj ikun hemm sejħa pubblika u jintażel b'sejħa pubblika. Fl-aħħar mill-aħħar lan ħajkun li l-Kummissarju jkun igawdi aktar rispett tal-poplu Malti għonx. Naslu minn triq, naslu minn oħra ma importanti li naslu. Evaris Bartolov f'komment fuq il-Facebook qal mhux biss li qed ngħidu li għamilna l-liġijiet u l-istrutturi dal qed issemmint u li qed ninvestigaw fuq kollox irdu jitresqu n-nies il-qorti u jieħdu li ħaqhom huma min huma bla biża' jew favuri. Naqblu 100% dejjem edniha u nibqgħu nsostnuha. Imma s'issa ġifieri
Proċessi għaddejjin, Beppe, twaqqaf xi proċess. Twaqqaf xi proċess? Le, ma twaqqafx proċessi. Allura xi tista'. Le, tisaqsik. Għaddejjin proċessi, tant għaddejjin proċessi. Imbarra tisemmu nies li jgħidu dak kif għadhom ma. Għaddej proċess, kieku twaqqaf xi proċess u ngħidlek mela da il-gvern indaħal. Twaqqaf xi proċess, jew kellha nies il-gvern mhux se jindaħal. Naturalment nassumu li tiġri. Deputat Prim Ministru Nassumu li tiġri. Le, mhux se jagħmel. Iva, ma nassumu li tiġri din. X'ġifieri? Il-gvern mhux se jindaħal fiha. Okej, imma ċara. Okej. Imma Hekk qed ngħidlek il-mista tiġri, kif qed ngħidlek nassumu li ħad tiġri. Mista tiġri. Meta kien hemm il-Panama Papers, inti ġejt fil-programm u għedt u kont iddefendi għal ħaġa fil-pubbliku. Umbagħad, ġifieri kont tisma' mhux inti u anke l-Prim Ministru għattu għamilna żball dikinhar illi ma tkellimniex u ma ħadniex passi dikinhar. Aħta din inti. Ma ddefendejna illi xi ħadd. Le, mhux tiddefendi. Ma jimxix mal-liġi tal-pajjiż. Imma illum il-ġurnata hekk tara ħaġa bħal din terġa' tiġri. Terġa' tirrepeti l-istess ball. Qed ngħidlek xi tont. Deputat Prim Ministru. Il-Gvern mhuwiex se jindaħal f'xi proċess tal-qrati jew tal-pulizija biex iwaqqaf xi investigazzjoni. Fuq ħadd, period. Le, mhux inti l-Konrad Mizzi taħ il-kariga li taħ kont qed taqbel magħha. Li ma kariga. Il-kuntratt m'għandix taqsam mal-Prim Ministru. Il-kuntratt diġà tqal, kien hemm diskussjonijiet. Ekku, dik mhux mal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru tkellmet il-Ministru fuqha u daka m'għandix nżid. Ekku, tal-OSCE per. Tal-OSCE wkoll. OSCE jiena nifhem, ħankun ċar jiena nifhem. Illi sal-lum Konrad Mizzi huwa parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. U għandu l-obbligi bħala. Bilti dik il-kariga. Qed ngħidlek għandu l-obbligi li dik kienet deċiżjoni tal-Prim Ministru u ma kienx deċiżjoni tiegħi. U mbagħad il-Prim Ministru wara ftit sigħat reġa' qal li neħħija dik il-kariga. Ma sabba qalu li inti suppost irtirajta u ma rtirajtax inti fil-Parlament. Le, jiena bħala leader of the house, dik hija proċedura mhix jiġifieri għax inkun għamilta jien, inkun ressaqta jien l-liġijiet kollha tal-gvern. Inkun qed irressaqhom, inkun qed. Kont skomdu li tirtira ġifieri. Jiena nifhem illi la darba il-membri parlamentari huma parti minn grupp għandhom obbligi f'dak il-grupp. Fosthom illi jiġu għal grupp parlamentari, jiddiskutu jivvotaw fil-grupp parlamentari, fosthom illi jiġu l-Parlament jivvotaw fil-Parlament, fosthom illi jkunu parti minn kumitat tal-Parlament u fosthom illi jkunu delegazzjonijiet, parti minn delegazzjonijiet. Ġifieri nifhem illi kull membru parlamentari għandu dawk l-obbligi. Issa jekk Konrad Mizzi nnifsu persuna waħda kellu xikun flow-CE jew le, dik kienet deċiżjoni li ħa u reġa' irtira il-Prim Ministru. Li Justin Caruana reżenjat, bilt? Justin Caruana għalija mara kbira, ġifieri għamlet ħafna, jiena naħseb ma' ħafna Malta, għawdex li jgħidlek xi ħaġa kontra Justin Caruana innifis. Naqblu. Naħseb hija persuna ħafna ġid. Fil-politika kultant mhux biss jekk għandek raġun legali jew le, imma anka tbagħti konsegwenzi ta' min ikun lejk jew madwari. Kellna Ministru li rriżenja ħabba driver tiegħu. Kellna Segretarju Parlamentari rriżenja għax għamel xi ħaġa li kien fis-segretarjat tiegħu. Kellna Ministru li rriżenja ħabba li t-tifel tiegħu kellu ħabba l-bidroga fl-antik. Kien hemm oħrajn. Għadu kif semmi l-Kooperazzjoni Martina u it-tekniku ta' ħasset illi kellha twarrab minħabba xi ħaġa li ġie allegat li jagħmel il-partner tagħha. Jiena ngħidlek Justin għandha karriera b'saħħitha fil-politika għadha żgħira Justin. U nawgurala ħafna żied xogħol u li nerġgħu naraw attiva, diġà naraw attiva fil-Parlament u fil-Partit. Nawgurala. Bilt ukoll mal-Prim Ministru li ma jneħħix il-fjuri fuq il-monument u dina kienet ħaġa. Kawża li ġiet. Le qabel, imma di għamelu. Bilt inti meta għamilha din. Mela jiena naqbel jiena qed anke waqt il-kampanja tiegħi illi nifhem illi fejn hemm il-feriti fis-soċjetà tagħna għandna nippruvaw ndowwhom. Imma insomma l-laboristi uħud minnhom għalmenu r-rabja. Ħanejlek il-qorti. huma. Il-qorti tat raġun biex naħatu ukoll biex nkunu ċari. Il-qorti qalet tista' tagħmel fjuri madwar huma fuq il-monument innifsu tagħmlu x-xamat u affarijiet hekk. Ġifieri ma xorta għaltilhom di libertà tal-espressjoni, hemm monument spontanju. U baqa' għaddej. Inti kont qed qabel l-elezzjoni, kont qed illi internazzjonalment daw l-affarijiet li ġraw, meta kellna l-Prim Ministru Joseph Muscat, se tagħmel ħsara irreparabbli, kważi biex inkun eżatt, kważi irreparabbli. Illum il-ġurnata tara li hemm xi ċans insolvuha din ħsara. Minn dikinhar li konna f'dik is-sitwazzjoni llum ġaraw ħafna affarijiet, xejn riżenja Prim Ministru.
għanna uffiċjal Chief of Staff li riżenja u qiegħed involut anke f'każijiet il-qrati. Irriżenja Ministru. Għandna kabinet ġdid, għandna Prim Ministru ġdid, ġraw ħafna affarijiet. U llum jidher ukoll li dawk ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni ta' Venezja qegħdin naħduhom on board. Ġifieri llum iva nistgħu morru diġà biex nagħmel quddiem l-Ewropa u nibdew nirreparaw il-ħsara li saret il-pajjiżna. Ħankun ċaru ukoll issa min kienet jagħmel ħsara għax kienet jgħid isma' hemm bżonn li l-istituzzjonijiet Ewropej jagħtu każ x'inhu jiġri f'Malta. Issa li l-affarijiet qegħdin jirranġaw għandu jkun raġel ukoll illi jerġa' jmur fejn jagħmel ħsara u jgħid ismiva l-affarijiet issa qegħdin jitranġaw. Għax dik li titlob illi inti mbagħad tkun patriot. Ma titoqgħod attenta ma nispiċċax nerġgħu nibdew inwaħlu f'min imur jgħid x'qed jiġri. Mhux qed ngħid illi jiena isma' x'innejt. Le, ma titfalix kif. Jien qed ngħid illi min tkellem qabel meta l-affarijiet ħass li kienu ħażina. Issa li l-affarijiet qed jitranġaw għandu jkun raġel ukoll u jerġa' jmur jitkellem ukoll. Mhux issa jgħod kwiet. Ħalli ħsara li saret, mhux qed ngħid li ħsara saret tort tiegħu, ma ħsara li saret u mexxija. Għax qabel konna ngħidu li kien torta daw in-nies li jmorru jitkellmu barra. Jiena għatmetta. Kettenti ma nafx. Le, kampan, żgur. Konna ngħidu intom negattivi. Le, mhux jiena. Mela x'qed tgħidilha, laqas jimetti. Le, imma il-Partit Laburista kien jgħidilhom intom negattivi. Kien hemm. Tifhem li tngħid. Mhux qed ngħid li kull min tkellem barra mill-pajjiż. Kien hekk, imma kien hemm u mela ma kienx hemm. Mela ma kienx hemm min għamel sara għax kellu aġenda differenti mill-ġid komuni tal-pajjiż. Ma l-ikbar sara ssir. Meta tagħmel l-affarijiet korrotti għaw Malta, meta tinqatel ġurnalista ta' mhux meta timur jgħidha. Grant, u għetta dal-programm tajjen. U għetta u t-tekwotani nejda. Għetta fuq dal-programm. Il-ħsara ma saritx minn Defni, jom il-Ulida, jom il-familjer tagħha, saret minn għatela u għordnaqtil tagħha. ċara. Immissa li l-affarijiet għedin jimxu bil-kors tal-liġi, għedin namlu riformi li għanna bżon. Nifhem illi bħalma l-gvern s-sari timur irranġa isem Malta, min ukoll dakinhar kien qiegħed jgħid li hemm ħażin, issa li timur ukoll jgħid l-affarijiet qed jirranġa. Naħseb it-sowm li fer minnu patriot vera, da xogħol għandu jagħmel. Nitkellmu ftit fuq il-futur issa. Inti kif tħares lejn il-futur ta' dal-pajjiż, se nibdew mill-pajjiż. Illum il-ġurnata jekk kellek. Ara jiena ottimist kbir, ġifieri jiena ottimist, jiena l-ewwel nies daw l-aħħar fil-ġimgħat rajt il-Partit Laburista reġa' saħħaħsom. Ġifieri bdejna l-kampanja b'9,000 ruħ li huma eligibbli biex jivvotaw, spiċċajniha kważi 18,000 ruħ, ġifieri rdoppjajna f'temp ta' ftit ġimgħat. L-entużjażmu li rajt ċokur għali mod madwar Malta għawdex huwa kbir. U għadu hemm. U naħseb li anke l-mud fil-pajjiż qiegħda tinqaleb. Sfidi għandna mela m'għandniex l-ewwel sfida jiena ngħid, ġifieri apparti ta' governanza li qed nintekeljawa, hija l-sfida li l-ekonomija nerġgħu ntuha l-ispinta. Naħseb illi issa ħajjerġa' jidher li jkollna stabilità politika hija importanti. Dak hija għax l-inċertezza taffettwa l-ekonomija. Importanti wkoll li l-modell li aħna użajna dawn l-aħħar 7 snin li nkunu viċin tal-business, mhux li tmexxew mill-business, nkunu viċin tal-business, ma narmuhx, ma niskartawx, nżommuh għax ħadem l-ekonomija kibret u rridu nkomplu nkabruha. Jiena nifhem li rridu nagħtu ċans li jkun hemm aktar firxa ta' ġid. Ġifieri l-opportunitajiet għandhom ikunu l-istess għal kulħadd, mhux biss l-erba' min-nies, u l-ġid li nħolqu mbagħad il-gvern irid jintervjeni biex jasal għand kulħadd. Pereżempju l-pagi ta' nies li jaħdmu għall-kontrattur li fl-opinjoni tiegħi irridu nirranġaw. Ġifieri dik hija l-ewwel sfida l-ekonomija u tqassim tal-ġid. U mbagħad għandna sfidi oħrajn li jiena għalija l-ambjent huwa importanti ħafna. Dawn is-sentej iridu nagħtu ħafna attenzjoni lill-ambjent intellaw fuq l-aġenda nazzjonali. U jiena tinkwetani s-sitwazzjoni fil-Libja. Ġifieri s-sitwazzjoni fil-Libja tinkwetani mhux biss għax aħna viċin u ekonomikament tista' teffettwana, imma anke minħabba l-instabilità hemmhekk twassal għal aktar immigranti jiġu lejn il-Mediterran mingħajr ma rridu lejn Malta. Ġifieri dawn huma kollha sfidi li rridu nittakiljaw. Bla dubju għandna il-rieda li nagħmluhom, għandna l-kapaċità li nagħmluhom. Il-partit tagħna u l-gvern ħareġ iżjed maqutu b'saħħtu minn dal-kontest. Kien hemm ir-riskju li nfirdu ma nfirdniex, konna ġil biżejjed biex jekk kien hemm xi ħaġa bejnietna żammejnija interna. U naħseb is-sejva għandna opportunità li nkomplu nagħmlu l-ġid bħalma minna daw 7 snin. Mela ħafna nies illi kemplutna matul il-ġimgħa ma rridux noqgħod insaqsik daw, rridu nisaqsik fuq il-Verona, fuq il-coronavirus. U fil-fatt
aħna se nifqu għal-waqfa qasira, meta niġu lura sensaqsi iva, sensaqsi jekk għandniex hawnhekk Malta min hu infettat u jekk jaħsibx li dal-waqt se jkollna, issa li anke waslet l-Italja, kunu magħkom minn ftit ieħor.